Il-Ministru Byron Camilleri kompla jaħrab milli jwieġeb dwar l-iskandlu brabta mal-Aġenzija Identità, illi hi responsabilta tiegħu. F'dibattitu fuq artikej bis-sem ta' Shadow Minister Derin Karabot, issemma kif matul is-sajf ġie żvelat li allegatament kien hemm bosta persuni barranin irreġistrati fuq indirizzi illi ma jirrisjedux fihom. B'numru ta' siedin ta' proprjetajiet Maltin jirċievu appuntamenti tal-isptar, ċekkijiet mill-gvern u kontijiet ta' dawl indirizzati għal persuni illi ma jirrisjedux fit-tali proprjetà. Bil-Ministru Camilleri, wara sajf sħiħa senti minkejja l-iskandli li ħakmuh, baqa' jaħrab għal kollox milli wieġeb dwar dan l-iskandlu. Spjega dan lin-nies, mhux li jerġa' jagħmel backtracking. Tajjeb. Għamel sajf sħiħ, jgħidilna rixtu 18 tajjeb kien hemm entitajiet privati li tkellmu meta kien hemm nuqqasijiet minn entitajiet privati. Iwa ħallina wieġbek issa. Tajjeb kien hemm l-awtoritajiet tal-istat li ħarġu jitkellmu għal wismaħ kellna xi każijiet fejn kellna xi żbalji. Kienu bosta temi diskussi f'dan il-programm fosthom l-immigrazzjoni, l-importazzjoni ta' ħaddiema minn barra l-Ewropa u s-sitwazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. B'Derin Karabot jinsisti illi l-Ministru Camilleri qed jissikka ċ-ċinturi maż-żgħir imma mbagħad il-Gvern Laburista permetta splużjoni fil-popolazzjoni. Hawnhekk għandna Ministru li qed jgħid isma' ma' dawn l-20 jinbuli. U ma jifimx lat umanitarju, però mbagħad inti l-istess Ministru responsabbli mill-ħruġ tal-permessi ta' eluf li sfortunatament f'qajtu pajjiż mingħajr ebda forma ta' pjan, ebda forma ta' studju u tiġix tgħidli bil-budget ta' kwalità għaliex intom ġibtu l-pajjiż bil-kwantità. Brabta mal-ħabs, il-Ministru Camilleri ħarab milli għal darb'oħra jilqa' talba tal-Oppożizzjoni sabiex jiltaqgħu mal-priġunieri u l-ħaddiema tal-ħabs. Bil-Ministru jinfex f'attakk partiġan ieħor. Jien mal-istafett ukoll mal-Gwardjan irid niltaqa' biex isir viżit tal-Oppożizzjoni kif suppost, kif kien jiġri qabel. Imma inti ma tridx illi inkollu kienu diħlin. Iva, qabel kienu jsiru. Qabel kienu jsiru. Ħanejlek. Kien nerġa' jiena nħu pjaċir. Jiena ħanejlek. Jiena għaddejjem nħu pjaċir. Għax jiena ħanejlek ħammur qudiemhom dawk il-ħaddiema. Il-memmej. Illum stess ħanejdilhom dawk il-ħaddiema. Hawnhekk waslu dawk li merdux idukom id-drittijiet tagħkom. Hawnhekk waslu dawk li merdux idukom il-kondizzjonijiet tagħkom. Qed nħu pjaċir li llum ġew jaraw x'għamlu. Tul dawn l-aħħar snin kienu bosta restrizzjonijiet imposti fuq il-medja lokali sabiex jidħlu fil-ħabs. Bil-Ministru responsabbli jipprova jagħti x'jifhem li kienu diversi l-ġurnalisti li kellhom aċċess għall-ħabs, iżda fl-istess waqt iddefenda l-appell li ressa il-Gvern quddiem id-deċiżjoni tal-qorti li tippermetti lill-medja biex tidħol. Kien hemm ġurnalisti bħal Però mbagħad għamiltu appell għad-deċiżjoni tal-qorti ma deċiżjoni ma kienx hemm qbil. Xejn Riolo għal Net News.